Lura Malta mill-Ungerija it-tiratur żagħżugħ Nathan Lee Xwiereb għal darb'oħra bħala champion tal-Ewropa tal-Juniors. Fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, Nathan Lee Xwiereb intlaqa minn qraba, ħbieb u dilettant tal-isport tal-isparar. Morna biex niddefendu t-titlu, defendejnieh, kien diffiċli ħafna bħala jekk tkun l-ħaq it-top, bħala speċi ma tistax terġa' titlaħaq aktar bil-forsi tinżel imma kellna ġejna żammejna l-istess livell. Kien diffiċli. Ma setax jonqos li jom Nathan tkun sodisfatta b'dan ir-riżultat. Fraħna ħafna, konna din naraw live fuq l-internet u konna l-familja kollha din narawh. U kienet ħafna jibsa il-logħba, kienet ħafna għaliex daħlu erba' bl-istess skor. U konna ferħanin ħafna u għax reġa' rebaħ ħattini darba. L-internet joffri l-opportunità biex wieħed isegwi kompetizzjonijiet bħal dawn b'mod dirett u Tzija segwit minn quddiem il-kompjuter. Ġiet support in-neputi tiegħi Nathan fuq is-suċċess li għamel li ġib il-gold lej Malta għat-tieni darba, għat-tieni sena wara xulxin. Waqt li konna qed narawh konna kollha ħammutu ma il-fatt li rajnieh jieħu l-medalja kienet suċċess sabiħ taqskemm sabiħ għalih.